It-tilqim kontra l-COVID-19 kien importanti biex pajjiżna qed jimxi l qudiem f'pandemija. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Robert Abela waqt l-attività miliet flimkien fi Pjazza Kastilja fejn fiha l-ora awtoritajiet tal-pajjiż għaddew il-messaġġi tagħhom. Il-Prim Ministru għamel appell biex kull min jista' jieħu d-dosa tal-booster. L-appell lin-nies biex jieħdu l-vaċċin, dak li waslu għat-teħid tal-booster dose li jieħdu l-booster dose, lill-ġenituri sabiex ilaqmu l-tfal tagħhom. Ġimgħa d-dieħla Marti Lidja u jien se jkollna l-opportunità li tiftaħ il-kategorija tagħna ta' età ta' dak li jmisshom biex jieħdu l-booster dose nkunu minn ta' quddiem biex immorru naħduha u bl-istess waqt se tiġi magħna Ġorġa sabiex tkun hi wkoll tista' tieħu il-vaċċin. Dr. Abela appella sabiex kull wieħed u waħda minna jiftakar f'dawk li jgħixu fis-solitudni waqt iż-żminijiet ta' festi. Ejja nżuru l-qrabat tagħna dak li jgħixu waħedhom lill-anzjani tagħna. F'dal mument forsi iktar minn qatt qabel. Mument li niċċelebrawh flimkien immejja ma nkunux insensittivi u ma ninsewx lil dawk illi ma jistgħux jiċċelebraw flimkien magħna. Il-Prim Ministru għamel appell lill-poplu Malti sabiex kull min jista' jieħu sehem fl-inizjattiva Rigal b'imħabba u l-għada tal-miliet f'edizzjoni oħra tal-Istrina. Dr. Abela tenna kif il-poplu Malti għandu l-valuri tas solidarjetà. Anki l-President ta' Malta, George Vella, appella wkoll biex kull min jista' jieħu l-vaċċin tal-COVID-19. Dr. Vella għamel appella r-responsabilità sabiex is-sitwazzjoni tal-pandemija li għadha magħna tibqa' stabbli. Il-President saħaq ukoll fuq l-għaqda nazzjonali u biex flimkien nelbu l-isfidi. Li ma ninsewx li s-soċjetà hija magħmula minn ħafna nies differenti. F'dan fost dan nies hemm il-morda, hemm l-anzjani tagħna, hemm dawk li l-Prim Ministru seħilhom fis-solitudni u hemm dawk ukoll li mħabba ċirkostanzi ta' ħajjithom ma jistgħux igawdu l-miliet kif gawdi ħadd ieħor. L-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia qal kif il-poplu Malti għandu jibqa' determinatu maqut fil-ġlieda kontra l-pandemija. Spjega wkoll kif matul din is-sena l-Parlament Malti kien fost li żjed effiċjenti fl-Ewropa. Tkellem ukoll fuq il-kliem ta' mibeda, speċjalment fuq il-medja soċjali, u qal li din pjaga li għandha tiġi iżjed indirizzata. Dika hija xi ħaġa li meta inti temmen fil-firda u titfa' l-mibeda fis-social media, dika inti ħadd titlef f'mument fejn suppost għandek tirbaħ. Miegħu ingħaqad l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Cicluna li wkoll appella biex nuru rispett lejn xulxin fuq il-medja soċjali. Jiena nixtieq minn issa nawgura lil poplu Malti u Awċi li dan il-miliet mhux biss jersaq lejn it-tarbija ta' Betlem, imma li nersqu lejn xulxin bil-ħarsa tal-aħwa. Tkellem ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li wkoll tkellem fuq il-ħtieġa tas-solidarjetà.